Is-sibt wara nofsinhar Jeffrey Pulicino Orlando fuq Facebook akkuża lill-eks Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista li kien il-moħħ li mbotta favur il-bini ta' fabbrika ta' siment fis-Siġġiewi li sida kien Charles Polidano, iċċaqnu. Uffiċjalment Joe Saliba baqa' ma ħareġ ebda stqarrija biex jiġħad dawn l-akkużi. Iżda ta' biss kumment lil The Times fejn qal biss li din l-istorja mhijiex vera. Id-Deputat Nazzjonalista Jeffrey Pulicino Orlando iżdet jibqa' jsostni l-verżjoni tiegħu u ilħadd filgħodu sfida lil Joe Saliba biex jekk jaħseb li qed jikdeb jiftaħ libel kontrih. Fuq il-paġna tiegħu ta' Facebook Pulicino Orlando kitebek: I stand by what I said and anyone who feels that I am lying should feel free to take legal action. Il-proposta biex fis-Siġġiewi tinbena fabbrika ta' siment kienet saret fi żmien Gvern Nazzjonalista immexxi minn Edi Fenek-Adami. Il-moħħ wara l-bini ta' din il-fabbrika kien Charles Polidano, iċċaqnu. Dak iż-żmien Jeffrey Pulicino Orlando bħala deputat nazzjonalista mid-distrett fejn kienet proposta li ssir il-fabbrika kien oppona b'qawwa dan il-proġett. Fuq il-paġna ta' Facebook tiegħu is-sibt wara nofsinhar Pulicino Orlando qal li dak iż-żmien ma setax jifhem għal sab resistenza qawwija minn Joe Saliba li f'dawk is-snin kien Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Iżda wara sar jaf li fl-istess ħin li kien Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, Joe Saliba kien ukoll konsulent ma' Charles Polidano, iċċaqnu. Pulicino Orlando deskriva kif ta' dawn is-servizzi iċċaqnu kien jiftaħar li kien iħallas lil Saliba eluf ta' euro fix-xahar. Joe Saliba flimkien ma' Ostingat fl-aħħar jiem intażel minn Lawrence Gonzi biex ikun jagħmel parti mit-tim li ser imexxi l-kampanja tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjoni ġenerali li jmiss.